L-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tipprova tiddrammatizza ċerti aspetti marbuta mat trasport u l-ħażna tal-liquefied natural gas jew aħjar LNG. L-aħħar dikjarazzjoni kienet li splużjoni tal-ħażna tal-LNG hija daqs 50 bomba atomika. B'kuntrast tal din il-ħrafa l-President tal-kumpanija IO Mosaic, George Melhem, qal li ħażna ta' LNG hija anqas mir-riskju ta' ħażna ta' heavy fuel oil. IO Mosaic hija kumpanija Amerikana ta' assessjar ta' riski fil-qasam tal-enerġija. Dak li qal il-President tal-IO Mosaic ikkonfermah fuq One News il-Perit Peter Zammit. Jien l-opinjoni personali tiegħi li meta jsiru dawn it-tip ta' comparisons dejjem iridu jsiru f'kuntest. Ġifieri hekk hux qegħdin inqabblu l-enerġija, kwistjoni ta' kemm fih enerġija komparat, jew l-impatt tal-bomba ta' Hiroshima kulħadd jaf x'kien. Imma dik hemmhekk titkellem issa fuq the time of release, fuq il-ħin li ddum biex tirrilaxxa, mhux fuq kemm fil-fatt hemm ammont ta' enerġija. Il-Perit stqar li jekk toqgħod tqabbel b'dan il-mod anke tankers li jġibu l-injam lejn pajjiżna jistgħu jitqabblu ma' 7 bombi atomiċi. Vapur li qiegħed iġorr 40,000 metru kubu injam fuqu għandu ekwivalenza ta' 6 bombi atomiċi. Però naħseb meta jiena fil-portijiet tagħna f'Malta jidħol vapur li qed iġorr l-injam għal diversi distributuri f'Malta, ma nħarsuhx lih bħala li dak huwa jitqabbel ma' bomba atomika. Min-naħa l-oħra heavy fuel oil jista' jkun ta' riskju ambjentali jekk ma jkunx operat kif suppost. Kien gvern nazzjonalista li għażel il-heavy fuel oil biex jopera l-impjant tal-BWSC. Studju mwettaq mill-gvern wera li l-LNG kien l-aħjar għażla l-raġunijiet li spjegahom David Gallia, il-koordinatur tal-proġett ta' ħażna tal-gass LNG. Apparti milli l-LNG u aktar nadif, qed naħarqu inqas fuel biex niġġeneraw l-istess ammont ta' enerġija biex li nix nissupplixxu id-djar u l-kummerċ li għandna f'Malta għawdex kollu. Il-kumpanija IO Mosaic għarfet li f'ċerti każi l-medja tkun influenzata ħafna minn stqarrijiet u analiżi ta' dawk li jsejħu lilhom infushom esperti fis-settur u konsegwenza tek qed isir ferm diffiċli biex il-pubbliku jkun jista' jaraf il-fatti mill-ħrejjef.